Ix-xahar ta' Ottubru 2021 huwa xahar importanti fil-ħajja tal-Knisja. Hija rrieda tal-Papa ta' Franġisku li f'dan ix-xahar f'Ottubru ta' din is-sena aħna nibdew proċess li l-Papa qed isejjaħlu proċess sinodali. Il-kelma sinodu tfisser mixja flimkien. Anke l-Konċilju Vatikan it-Tieni sejjaħ lill-Knisja bħala familja ta' pellegrini. Aħna a pilgrim people, aħna poplu pellegrini. Allura il-pellegrin ma jibqax post wieħed u jgħat f'mixja. Issa aħna nimxu flimkien l-ewwel qed għandna bżonn nisemgħu xulxin, ikonna wkoll min imexxina, ikonna min jgħinna. Aħna familja, il-familja ta' Ġesu li hemm bżonn mhux biex nisemgħu xulxin imma wkoll inħallu lil Mulej imexxina. Ir-raj huwa dak li jkun fil-bidu tal-merħla biex jagħtiha indikazzjoni, fost il-merħla biex iħoss it-taħbita ta' qalba, imma wkoll wara l-merħla kif ħobb jgħid il-Papa Franġisku biex jimbotta lil min għandu bżonn xi imbottatura. Mhux il-koll għandna bżonn xi imbottatura. Jalla f'dan ix-xahar ta' Ottubru li fih aħna nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija bit-talba sabiħa tar-Rużarju u niftakru wkoll fil-missjonarji tagħna aħna nitħeġġu fuq l-eżempju ta' Marija biex inkunu dixxipli missjonarji tal-Mulej. U nitolbu wkoll għal dan il-proċess li l-Papa qed iniedi permezz anke tas-Sinodu tal-Isfijiet biex aħna bħala dioċeżijiet f'Malta u Għawdex imma wkoll fil-kontinent tal-Ewropa u madwar id-dinja nisemgħu il-kelma tar-raj tagħna l-Papa u nkunu tassew familja li nimxu flimkien.